Il-gwerra kienet bdiet tħalli l-effetti tagħha bil-poplu Malti kien qed ibagħat il-ġuħ u l-aks. Kien ħtieġa kbira għall-ikel u bżonn ta' mediċini. It-tieni gwerra dinjija issa kienet ilha għaddejja 4 snin u Malta kienet tfadlilha biss provvisti għal ftit jiem. Lejn Malta kellhom jaslu 17 bastiment, waslu biss 5 li rnexxielhom jeħilsuha mill-qilla tal-għadu bi vjaġġ li waqaf ġibilta qabel kompla triqtu lejn pajjiżna. Il-vjaġġ ra serje ta' attakki mill-għadu fosthom minn 540 ajruplan, attakki minn sottomarini kif ukoll attakki minn fuq il-baħar. L-għadu rid jeqret għal kollox din l-operazzjoni kif kien konxju li Malta kienet waslet fit-tarf u lesta li ċċedi jekk ma tasalx għajnuna mill-allejati. Lejlet Santa Marija l-poplu dar qattal plejn Sidna Marija fjum Santa Marija bin-nies fuq is-sur, il-kol fis-silenzju jaraw ix-xena ta' qudiemhom fil-port il-kbir jasal il-bastiment Ohio li wara vjaġġ irnexxielu jitrakka max-xatt fid-9:30 ta' filgħodu, vjaġġ li fl-aħħar kien qiebes mhux ħażin b'dan il-bastiment ikun mejjun minn għatta dajes oħra biex jibqa' fil-wiċċ. Il-bastiment Ohio kellu l-aktar provisti kruċjali fosthom fuel, mediċina u tqieq. Bil-poplu Malti 79 sena wara baqa' jsejjaħ dan il-konvoj bħala dak ta' Santa Marija, il-konvoj li salva lil Maltin tul it-tieni gwerra dinjija.